Is-sibt in-negozjant Jorgen Fenek għamel talba l-maħfra prezidenzjali. L-avukat ġenerali kien fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija sabiex flimkien mal-Kummissarju tal-Pulizija u l-Investigaturi ewlenin fil-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia jiddiskutu din it-talba. Il-maħfra prezidenzjali hija immunità mill-proċess ġudizzjarju, tingħata mill-President tar-Repubblika fuq parir tal-Prim Ministru jew il-Ministru tal-Ġustizzja. L-avukat Veronique Dalli qalet li l-proklama tingħata biss meta tkun neċessarja l-investigaturi f'investigazzjoni biex tinkixef il-verità kollha. Min jingħata l-proklama jrid jixhed fuq kollox u jitla' jixhed kull darba li jkun imsejjaħ. Iżda jekk persuna tinqabad tikdeb titressa' l-qorti fuq l-akkużi li jkollha u teħel pjena ta' ħabs. Tfisser ukoll dik il-persuna tkun natat il-maħfra ikollha immunità milli tiġi proċessata biproċess ġudizzjarju u l-qorti allura hi qatt ma tkun se tinstab ħatja ta' dak il-fatt għax muster ta' di proċess ġudizzjarju. Imma il-proklama ma tinnatax hekk ikun hemm numru ta' kondizzjonijiet. Fosthom il-persuna għandha tgħid dak li taf, ftit il-verità, il-verità kollha mhux nofs verità. Trid tiġi l-qorti kull meta tiġi majta biex tagħti t-testimonjanza tagħha jkun hemm numru ta' kondizzjonijiet oħra. Jekk jirriżulta l-persuna ta' dik l-informazzjoni mhix qed tgħid il-verità, il-proklama tista' tiġi rtirata. Fil-liġi m'hemm xejn stabbilit jekk fl-istess każ għandux ikun hemm żewġ persuni jingħataw il-maħfra preżidenzjali. Imma l-protokoll huwa li tingħata l-maħfra lil persuna waħda biss, għax bl-informazzjoni jkun hemm lill-pulizija sabiex issolvi l-każ. Il-liġi ma titkellimx dwar jekk għandi x'tingħata tieni proklama fuq l-istess każ. Il-liġi ma tgħidx xejn dwar dan. Però jsu l-protokoll stabbilit huwa li jkun hemm persuna waħda li tingħata proklama f'każ għaliex bis-saħħa ta' dik l-informazzjoni li tkun ingħatat li eventwalment tiġi konfermata bil-ġurament fi proċess ġudizzjarju tkun indispensabbli biex issolva l-każ. Biex jinstabu il-fatti, biex jiġu stabiliti il-fatti li ma setawx jiġu stabiliti mingħajra. L-avukat Veronique Dalli qalet li l-maħfra preżidenzjali u plea bargaining huma żewġ affarijiet differenti minn xulxin. Fi plea bargaining akkużat jammetti l-akkużi meta jiffaċċja proċeduri ġudizzjarji sabiex tonqos il-piena tas-sentenza. L-omiċidju volontarju ġor massimu ta' omor il-ħabs, f'dan każ flok l-omor il-ħabs, il-persuna li tkun qiegħda mixlija bir-reat tipprova tassal 15 fejn ikun hemm riduzzjoni fil-pena. Dak huwa l-plea bargaining. Il-maħfra hija immunità mill-proċess kompletament. Il-persuna qatt ma tassal biex tibda l-proċess. Provided, ġifieri b'dana illi hija tgħid il-verità kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.